6 ta' Lulju, Santa Maria Goretti, Verġni u Martri, għexet bejn l-1890 sal-1902. Santa Maria Goretti twildet f'Cornaldo, l-Italja. Kienet it-tielet fost 7 tfal ta' familja fqira. Hija qatt ma marret skola u għalhekk ma talmitx taqra u tikteb. Omma wkoll kienet illitterata. Meta Marija kellha 9 snin, il-familja tagħha marret toqgħod f'Nettuno qrib Ruma minħabba x-xogħol. Sena wara missiera miet. Ta' 11-il sena Marija għamlet l-ewwel tqarbina. Ħafna mill-katekiżmu talmitu mingħand omma li kienet tafu bl-amment. Għal xi żmien il-familja Goretti kienet taqsam id-dar ma' familja oħra. Wieħed mit-tfal tal-familja l-oħra, Alessandro Serinelli, li kellu 18-il sena, kien spiss iħajjar lil Marija għad-dnub u hi kienet dejjem tiqaflu. Kien ukoll jeddida li jekk tgħid xi ħaġa joqtol lilha u lill-omma. Fil-5 ta' Lulju tas-sena 1902, Marija kienet qed traqqa qmis meta ġie fuqha Alessandro u t-tanta jieħu konfidenza magħha. Hi bħas-soltu waqfitlu u bdiet tgħidlu li dak kien dnub u li Alla ma rridx li jagħmlu hekk. U qabada u daħħalha bil-fors fil-kamra tas-sodda waqt li baqgħet tirreżistih u tajjat għall-għajnuna. Tant irrabja li beda isawwata u saħansitra qabad sikkina u beda jagħtiha biha bla ħniena. Ħaduha l-isptar fejn it-tobba ħadmu għal sigħat sħaħ biex isalvawla ħajjitha. Iżda wara li ħafret minn qalba l-żagħżugħ u rċeviet il-vjatku mietet fil-preżenza ta' omma wara madwar 24 siegħa. Alessandro kien ikkundannat 30 sena ħabs. Sat minn snin wara kien għadu ma nidimx sakemm lejl wieħed ħolom jew ra viżjoni ta' Marija qed taqta' l-fjuri u toffri omlu. Din id-dera tant laqtitu li biddel ħajtu. Meta ħareġ mill-ħabs wara 27 sena baqa' sejjer dritt għand Omm Marija u talaba taħfirlu. Wara daħal fratell mal-Patrijiet Kapuċċini. Id-devozzjoni lejn din il-martriċ kejkna malajr xterdet u bdew isiru l-merakli għat-talb tagħha. Finqas minn 50 sena wara, il-Papa Piju XII ikkanonizza fil-25 ta' Lulju tas-sena 1950. Għall-kanonizzazzjoni tagħha kien hemm folla rekord ta' 52,000 ruħ u ċ-ċerimonja kellha għall-ewwel darba issir barra fil-pjazza quddiem il-Bażilika ta' San Pietru. Omma li kellha mal-85 sena u 3 minħuta kienu preżenti. Hekk ukoll Alessandro li kellu 66 sena kien fost dik il-folla enormi, arkubtejh jibki, bajnejh mimlijun dmuħ u ferħ. Kienet ġrajja unika fl-istorja tal-Knisja. Meta ta' 11 sena Marija għamlet l-ewwel tqarbina, hija immaturat il-proponimenti tagħha li tmut qabel ma tikkommetti dnub. Marija sofriet il-martirju għall-għoża tas-Safa meta kellha ftit inqas minn 12 sena, 5 ġimgħat biss wara l-ewwel tqarbina tagħha. Le, hija qalet lil Alessandro, Alla ma jridx din il-ħaġa, din dnub. Inti tmur l-infern jekk tagħmilha. U komplet tgħidlu li kienet lesta li tmut milli tagħmel dak id-dnub. Marija mhux biss ħafret lil Alessandro qabel mietet, iżda qalet li kellha tiftakar fih fil-ġenna. Hija ġiet imsejħa Santa Agnese tas-seklu 20 u tqiegħdet bħala protettriċi u mudell ta' tfajliet insara.
Marija seta kellha problemi bil-katekiżmu, iżda hija ma kellha l-ebda problema fil-fidi. Ir-rieda ta' Alla kienet il-qdusija, id-diċenza, ir-rispett tal-ġisem, ubbidjenza assoluta u fiduċja totali. F'dinja komplessa, il-fidi tagħha kienet sempliċi. Huwa privileġġ li tkun maħbuba minn Alla u li tħobb lilu, ikun x'ikun il-prezz li trid tħallas. Kemm il-darba inkun naħseb fuq il-ħwejjeġ tas-sema u ħsibijiet tad-dinja jiġu bla rażan itelfuli s-safa. Ħanġib quddiem għajnejja lill-Qaddisa Santa Maria Goretti li tagħha qed niċċelebraw il-festa llum. Din ippreferiet tmut milli tagħmel id-dnub. Ejjew nitolbu lil Santa Maria Goretti biex hi li bil-qawwa tal-grazzja tAlla għalkemm fetà ta' 12 sena ma qaditx taħsibha biex ixxerred demma u tissakrifika ħajjitha biex tipproteġi il-verġinità tagħha, tħares ħarsa ħelwa fuq il-bniedem tal-lum li ħafna drabi ma jaħsibix darbtejn biex jitbiet mit-triq tas-salvazzjoni billi jaqa' fid-dnubiet kontra s-safa, mod speċjali fi żmien meta l-pornografija hija qafsa ta' ftit buttun il-bot. Ejjew nitolbuha tallimna, mod speċjali liż-żgħażagħ tagħna li għall-imħabba ta' Ġesu għandna fil-pront u bil-kuraġġ kollu naħarbu dak kollu li joffendi lil Alla jew li jtebba lir-ruħ bid-dnub. Nitolbuha biex taqlalna mingħand il-mulej ir-rebħa fuq it-tentazzjonijiet u s-serħan mid-dwejjaq tal-ħajja. Ħalli meta jmiss lilna aħna wkoll inkunu nistgħu nidhru safja quddiem Alla u jkun jisħoq inna li ngawduh għal dejjem fil-glorja tal-ġenna. Lanqas jekk iqattaw ġismi biċċiet ma noffendi lil maħbub tiegħi Ġesu bid-dnub. Hekk stqarret Santa Maria Goretti u tassew baqgħet soda sal-aħħar fil-proponiment li għamlet anki fil-momenti tal-akbar prova. U int kapaċi tgħid dan il-kliem u tgħixu verament fil-momenti tal-prova tiegħek? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, għajn tal-innoċenza, ħabib tal-erwieħ safja, inti tajt il-grazzja tal-martirju lill-qaddejja tiegħek Marija Goretti meta kienet għadha fil-fjur ta' ħajjitha. Bħalma lilha żejjinta bil-kuruna tar-rebħa wara taqbida ħarxa, hekk ukoll bit-talb tagħha għamel li aħna nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.